nixtieq ukoll li jiena nagħti l-kontribut tiegħi f'dan id-dibattitu importanti għal-pajjiżna għaliex qegħdin niddiskutu fl-aħħar mill-aħħar kif qegħdin jintefqu l-flus li aħna qegħdin niġbru mingħand il-poplu tagħna. U xi ħaġa sabiħa li fih dan id-dibattitu huwa li kulħadd b'mod liberu jista' jinterpreta l-affarijiet kif hu jaħseb illi qegħdin jolqtu lill-poplu tagħna. Jien ukoll ħanagħti ħarsa li dak li jiena nara li hemm tajjeb fih dan il-budget bħal-budget staqblu u nara wkoll x'inhu huma l-affarijiet illi qegħdin jolqtu b'mod pożittiv lill-poplu tagħna u iva għaliex le aħna umani kulħadd jagħmel żball dejjem tista' tejjeb u għaliex le għandna nitalmu minn dak li nagħmlu u għandna nagħmlu dejjem l-affarijiet aħjar minn dak illi nkunu għamilhom qabel. So President, illum għandna Malta b'ekonomija b'saħħitha. U għalhekk stajna inwettqu dawn il-miżuri utli vitali biex intejbu l-livell tal-għejxien tal-poplu tagħna. So President, u tajjeb li ngħidu illi dawn il-miżuri kienu u setgħu jsiru fis-seħħ minħabba l-mod kif qiegħda tikber l-ekonomija tagħna u iva rridu nagħtu l-kredit lill-Prim Ministru li għandna Dr. Joseph Muscat u ngħidu illi kienu li saq lill-ekonomija ta' dan il-pajjiż b'mod illi llum għandna magna ekonomika b'saħħitha, għandna magna ekonomika li qed ħalli l-ġid, għandna magna ekonomika illi qiegħda tagħti l-frott u l-frott qiegħed jitqassam bejn il-poplu Malti u Għawċi kollu. So President, f'sentejn u nofs dan il-Gvern għamel diversi miżuri u jekk wieħed joqgħod iqis kemm għamel miżuri għamilna l fuq minn 300 miżura illi allura konninna nisimgħu għal snin sħaħ illi il-budgets kienu jsiru b'mod differenti u kellna il-kollega tiegħi illi rrefera u narġa' nsemmi ħalli niftakru kif kienu jsiru l-budgets taħt diversi gvernijiet fil-passat. Kien ikollok l-ewwel budget fejn dan kien jinsa il-wedijiet fil-manifest elettorali kollu u jkun mimli mor u mistura. Imbagħad il-budget ta' wara jkun fih inqas mor u mistura. Mbagħad dan dejjem tonqos sa ma tasal qrib l-elezzjoni. Mbagħad meta jaslu il-budgets ta' qrib l-elezzjoni, ir-rotta u d-diska tinbidel u n-nies jaħsbu da kollu bidinnieħ għaliex in-nies ivvutaw għal dan il-moviment, għal dan il-partit għaliex riedu il-limbiglu u aħna iva biddinna l-mod kif nigvernaw, biddinna l-mod kif inħarsu lej l-affarijiet, biddinna l-mod kif namlu l-affarijiet, biddinna l-mod kif nieħdu responsabilta ta' dak li namlu, biddinna l-mod kif nieħdu responsabilta ta' dak li ma namlux, biddinna l-mod kif nofqu il-flus il-poplu, biddinna l-mod kif najdu l-verità u l-fatti, biddinna l-mod kif nifrontaw problema, biddinna l-mod kif insibu soluzzjoni, biddinna l-mod kif nieħdu responsabilta ta' kull ma jsir. U da biddinnieħ għax għandna l-kuraġġ il-limbiglu għaliex il-poplu dak li rid gvern li jbiddel is-sistema li konna drajna fiha. U allura illum qegħdin f'din id-debejt fejn qegħdin jien ħa nippreżenta argument wara ieħor fejn nuru l-iskop prinċipali tal-gvern huwa li juża l-fondi pubbliċi bl-aħjar mod ħalli il-poplu tagħna tfal, żgħażagħ, anzjani, nies fin-negozju, Maltin, Għawċin, nies bi bżonni speċjali, int minn int tkun tista' tejjeb il-livell tal-għejxin tiegħek. Din is-sena, bħal ta' qabel, irġajna naqqasna t-taxxa ta' dħul. Minn din il-miżura, Sur President, għalkom klarju li jenna nisimgħu illi grupp żgħir qiegħed igawdi u l-kumplament mhux qiegħed igawdi, minn din il-miżura waħda biss gawdew 160,000 persuna. Dan ifisser illi dawn in-nies ħajkollhom iktar flus fil-but tagħhom u allura l-poplu jkun jista' u stess jimmaniġġa aħjar flusu. So President, f'dawn is-sentejn u nofs illi għaddew, mhux 25 sena, sentejn u nofs, dan il-gvern wettaq 300 miżura.
li wieħed qabel l-elezzjoni l-oħra. Dan ifisser li dan il-gvern wetta 60% tal-manifest elettorali illi wieħed. Dan huwa gvern so president li jiena gburi li nagħmel parti minnu għaliex jimpurtaħ minn kull membru tas-soċjetà, mit-tfal, miż-żgħażagħ, mill-anzjani, min-nies fin-negozju. U n-nies ma jrahomx numri. In-nies għalih importanti anki l-mod kif qiegħed jiggverna illi n-nies jibqgħu jipparteċipaw u jibqgħu fuq net tal-aġenda tiegħu. Miżura wara oħra juru kemm verament dan il-gvern jimpurtaħ. Permezz tagħhom qiegħed jindirizza l-problemi u s-sitwazzjonijiet li jiddispjaċina ngħid jien kien hemm uħud minnhom kien inna snin inkaxkru saqajna biex nindirizzawhom. U ħadd ma kellu l-kuraġġ li jindirizzhom. U mhux talli hekk, talli għax indirizzajnihom, pruvaw jikkastigawna bihom. U s-siktar il-qudiem insemmi x'inhuma. Però l-bażi ta' kollox huwa li aħna jimpurtana. Ħadd naħsib biex anki affarijiet żgħar. U qiegħed naraw hekk is-segretarju parlamentari responsabbli mill-isports. Anki affarijiet żgħar tajna sinjal li jimpurtana. Tajna sinjal illi aħna in-nies jimpurtana minnhom. Dak li kun qiegħed jiġri f'saħħet in-nies, fil-ħajja tan-nies jimpurtana li ntuħ imbuttatura fid-direzzjoni t-tajba. U pereżempju naqqasna t-taxxa li niġbru fuq l-operat tal-isports. U għaliex din hija importanti, Su President? Kien inna snin sħaħ għaddejjin għax konna niġu l-ewwel ta' mela ma konniex niġu l-ewwel u di konna niġu l-ewwel u huwa snin sħaħ konna niġu l-ewwel meta tara l-istatistika ta' kemm kellna tfal bl-obeżità. Snin sħaħ. U allura aħna ridna nagħtu injection biex lill-poplu tagħna sija jekk tifel, sija jekk minnu, ngħidulu dik il-linja li inti trid teżerċita ruħek trid tagħmel l-eżerċizzju apparti li tiekol tajjeb, apparti li tiekol dieta bilanċjata, trid tagħmel l-eżerċizzju biex inti tkun b'saħħtek ħadd iffaċċja u mbagħad il-problemi li tiret b'mod ġenetiku. U naqqasna t-taxxa. Ma tgħid li din importa iva, għalija din importanti ħafna. Għax permezz tagħha din it-taxxa li minn 18% naqqasniha għal 7% qegħdin nagħtu sinjal lin-nies illi ngħidulhom isma aħna jimpurtana li inti żżomm ruħek b'saħħtek, int minn int, temmen fiex temmen, tivvota l-min tivvota. Aħna jimpurtana illi inti taqbad tagħmel l-eżerċizzju bħala Malti, ħalli jekk hemm piżejjed jonqos u b'saħħtek tmur għall-aħjar. Miżuri oħrajn, Su President, rajna u tkellimna mal-Pulizija pereżempju, fejn minħabba x-xogħol tan-natura tagħhom daw ma setgħux jagħmlu part-time job bħal komplement tas-soċjetà Maltija. U fejn wieħed bil-part-time huwa ntitolat allura li jħallas 15% fuq id-dħul tiegħu. Minflok part-time il-Pulizija jagħmlu xogħol magħruf bħala extra duty u li d-dħul tagħhom jiġi kkalkulat mas-salarju u b'hekk ikollu jistgħu u kienu qegħdin ikollhom iħallsu 35% fuq dak l-extra duty li jagħmlu. Issa le, għax aħna jimpurtana. Issa le, id-dħul minn dan ix-xogħol jagħmluh bħala extra duty u ma jaffettwax is-salarju u jħallsu 15% minnu. U allura l-20% l-oħra li kienu jmorru tax-xant il-gvern se jibqgħu fil-bujiet tal-familji tal-Pulizija u hekk irriduhom aħna li jkollhom iktar bujiet flus f'butom u dana ikunu jistgħu jixtru bihom dak illi iridu u dak illi jixtiequ huma. L-ewwel darba Su President u smajna hekk mhux veru mhux daw ifatti ħi daw nagħlinuk li noqogħdu niġuhaw u ngħidu lill-pensjonanti ma żdidux. Aħna m'għadniex lill-pensjonanti kollha żdiedu. Illum grazzi għall-avvanz tal-mediċina, illum grazzi għall-avvanz għal dak li għamlu ġenerazzjonijiet ta' qabilna u nsellem lill-ħabib tagħna Censu Mawran illi kienu wieħed mill-fundaturi lil dan il-pajjiż taħ direzzjoni illi jagħmel is-sistema tas-saħħa b'xejn għal pajjiżna. U kieku dikinhar mamlux qabel dawn il-mexxejja ta' qabilna mamlux is-sistema tas-saħħa b'xejn għal poplu tagħna, kieku qabel llum ma kienx ikollna l-kuraġġ illi nagħmluha, imma x'dikinhar għamluha il-poplu tagħna se ta' jgawdi minn saħħa minn servizzi ta' saħħa b'xejn
U allura l-poplu tagħna llum hekk irriduh u hekk irriduh li jibqa' jagħmel qed jgħix iktar fit-tul. U llum jekk nikkalkulaw kemm għandna pensjonanti nsibu illi għandna kważi 100,000 pensjonanti li għandhom il-fuq minn 60 sena. U allura meta ngħidu li żidna l-pensjoni m'aħniex qegħdin nitqu bħadd. Għaliex? Għaliex 12,000 pensjonant kellhom żieda għall-ewwel darba fil-pensjoni tagħhom illi din iż-żieda ollejna. Ollejna il-pensjoni tagħhom għaliex anki meta nitkellmu mbagħad fuq faqar inuklu noqogħdu ngħidu isma' hi il-faqar perċezzjoni, aħna ma ngħidux il-faqar perċezzjoni, aħna ngħidu iva hemm pockets fis-soċjetà tagħna li m'għandhomx dħul biżejjed għax fl-aħħar mill-aħħar inti ma tkunx tista' tixxi l-laħam u ma tkunx tista' tiekol tajjeb u tkun qiegħed tgħix fil-faqar għax ma jkollokx dħul biżejjed u allura trid tindirizzhom. Inuk li noqogħdu niġuaw nippruvaw ninjoraw dik il-problema u ngħidu le għax il-faqar perċezzjoni. Le ħej il-faqar mhux perċezzjoni. U jekk xi ħadd għandu xi dubju li ma kienx hawn xi ħadd f'din il-kamra minn naħa tal-gvern preċedenti li qal li l-faqar huwa perċezzjoni, jien ngħidlu gugilja. Ossib inti minn qalha minn ma qalix. U jien issa ngħidilkom li din kien il-Prim Ministru Gonzi li qal illi kien jara l-faqar huwa perċezzjoni. U din hija l-iktar ħaġa sur President illi tajjeb li ngħidu, jekk inti qatt ma tasal f'sitwazzjoni fejn taċċetta li għandek problema, ma tistax dik il-problema tibda tindirizza. Aħna għadna iva, għandna sezzjoni ta' pensjonanti illi irridu nindirizzawlhom il-pensjoni tagħhom, xtaqna li sibna ħafna flus fil-kaxxa u l-ekonomija kienet ħafna sejra ħjar għax konna nagħtu iktar il kulħadd. Hemm inti kollok biċċa u dik il-biċċa tajtina fejn ħanqassam għall-iktar. U dik il-biċċa bħala soċjalisti demokratiċi aħna tajnija lil min l-iktar li kellu bżonn. U min kien l-iktar li kellu bżonn? Dawk l-inqas li kellhom dħul. U allura 12,000 pensjonant żidnilhom olzajna l fuq, olzajna l fuq il-pensjoni tagħhom biex dawn issa nkunu wkoll nistgħu naqalgħu minn dik il-kantuniera u nkunu nistgħu ngħinuhom. U żieda fil-pensjoni mhux qegħdin nitkellmu fuq kumpens tal-għoli tal-ħajja. Veru, gvernijiet ta' qabel naqlalhom il-kappell kienu jagħtu il-kumpens tal-għoli tal-ħajja anke lill-anzjani tagħna. U sewwa kienu jagħmlu għax lill-anzjani tagħna wkoll kienet tolilhom il-ħajja. Walula l-kumpens tal-għoli tal-ħajja kienu jtuħ anke lill-anzjani tagħna u sewwa kienu jagħmlu. U aħna mhux dik biss, mhux tajna l-kumpens tal-għoli tal-ħajja. Għaliex? Għaliex il-kumpens tal-għoli tal-ħajja jfisser illi jiena ħanieħu żieda dis-sena fis-salarju fil-pensjoni tiegħi, imma dak huwa kumpens tal-għoli tal-ħajja li għoliet il-ħajja s-sena l-oħra. U allura meta jkolli jiena żieda fil-pensjoni din is-sena ikun ifisser li jiena qiegħed nikkumpensa. Aħna mhux dak biss għamilna, tajna żieda tal-għoli tal-ħajja imma wkoll olzajna mill-qiegħ il-pensjonijiet ħalli dawk l-iktar li kollhom bżonn ikunu jistgħu jgħixu aħjar. L-żgħażagħ tagħna u żgur li importanti aħna miż-żgħażagħ lill-first time buyers tajnihom rigal ta' 5,000 euro billi jekk daw jixxu l-ewwel proprjetà għadnilhom iwa ħi, irridukom li intom tinvestu għax aħna jipportana mill-familji tagħna, jipportana liż-żgħażagħ tagħna ikollhom id-dar tagħhom u rridu nagħmlu lhom il-kuraġġ u għamilnilhom il-kuraġġ. Għadnilhom iwa ħi. Ħloqna skema biex iż-żgħażagħ li jixtru l-ewwel dar tagħhom jiffrankaw ċertu ammont ta' taxxa ta' 5,000 euro mhux xajta u allura daw ikunu jistgħu mbagħad ikollhom iktar flus kickstart iktar qawwi illi permezz tagħhom ikunu jistgħu jinvestu u jagħmlu affarijiet oħra fil-proprjetà tagħhom. Ukoll su President irridu li tiġi użata proprjetà illi qiegħda mibnija u li forsi fiċ-ċentru tal-irħula tagħna u rridu nagħmlu l-kuraġġ lil dawk illi għandhom din il-proprjetà biex ma jħallux mikluqa u abbandonata u anke bidilna l-liġi biex dawk illi għandhom proprjetà illi wirtuha ma joqgħodux ikaxkru saqajhom u allura di tiġi abbandonata u mikluqa u bl-affarijiet kollha li bniedem jista' jimmaġina li jista' jiġri u kif jiġri fil-village course tagħna u għadna liħi ejja. Għandek inti m'għandekx
25 sen periodu zaħir, dak li t-snin li l-werriet rridu jiddeċiedu li jekk ħajbijawu għandhom jibijawu. Komplejna bil-weda li għamilna li nirrifondu flus tat-taxxa fuq ir-reġistrazzjoni tal-karozzi. Taxxa ġusta u regolari li kienet introdotta mill-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, aħna minna weda mal-poplu tagħna illi santuħ dawn il-flus lura u dan il-budget qiegħed jerġa' irot lura il-flus lil dawk illi kienu ħarsuhom. Biddilna fejn anki semmew il-prezz tal-fuel. Min darbiet raħas il-fuel kemm inna fil-Gvern. Mhux tajna biss l-istabilità imma wkoll tajna sistema fejn il-prezz tal-fuel jorħos. Da stajna nġibu stabilità għal negozji u għal dawk li jużaw il-fuel u għalhekk issa jafu illi m'għandhomx għalfejn imorru joqogħdu jisimgħu ir-radio kull aħħar tax-xahar biex jaraw il-prezz tal-fuel jekk hux ħajorħos jew jekk huwiex sejjer jola minħabba illi ġibna l-istabilità f'dan il-prezz bħalma ġibna wkoll l-istabilità fil-prezzijiet tal-gass illi apparti li raħħasnieh li kien wasal ċilindru żgħir kważi 20 euro imma wkoll anki f'dan is-settur ġibna din l-istabilità. Biddinna fejn ħsibna li se nkunu tajnuna anki għal persuni bi bżonnijiet b'diżabilità u d-dinja tax-xogħol. Kellna liġi kif jaf kulħadd jew ħafna jafu li din il-liġi daħlet fil-pajjiż fl-1968 u li kważi din il-liġi ħadd ma kien jagħti kasa. U konna nkunu kuntenti li xi ftit nies bi bżonnijiet differenti mill-oħrajn, is-sena jduha kif inhi kulħadd għandu l-limitazzjonijiet tiegħu, u ma hemm ċertu nies li għandhom limitazzjonijiet speċjali u allura jridu tindirizza l-problemi tagħhom b'mod differenti milli trid tindirizza l-problemi tal-oħrajn. U din il-liġi kulħadd iġib l-iskużi u ħadd ma jagħti kasa u ma kienx tiġi infurzata. Sul President, aħna iva jimpurtana anke minn dawn in-nies u għall-inqas mit persuna b'diżabilità issa qegħdin jitlu fid-dinja tax-xogħol u qegħdin nimbuttaw kemm jista' jkun biex persuni li kollhom każijiet partikolari insibulhom xogħol fid-dinja tax-xogħol produttiva ħalli jħossuhom li huma parti mis-soċjetà, ħajħossuhom li huma parti mill-mainstream, ħalli ma jħossuhomx illi huma emarġinati, ħalli ma jħossuhomx illi huma socially excluded għaliex aħna ma nemnux illi ħadd m'għandu jkun exclude. Aħna nemnu li ħadd m'għandu jkun excluded u aħna nemnu illi kulħadd għandu jkollu role u għandu jkollu spazju fil-mainstream kif fil-fatt qegħdin nagħmlu f'dan is-settur. Dan il-Gvern fl-aħħar budget tiegħu ħares ukoll lej diversi joqsma fosthom dak wieħed importanti tal-edukazzjoni. Dan stajna nagħmluh għax fl-aħħar mill-aħħar Malta għandha ekonomija b'saħħitha u aħna l-edukazzjoni intuha importanza kbira. Il-bieraħ ħadd piċir nisma' lill-Ministru tal-Edukazzjoni jitkellem fuq diversi miżuri, so President nemnu bi sħiħ li iktar ma jkollna workforce trejnjata, iktar jista' jkollok mobilità fil-workforce tiegħek, iktar jista' jkollok mobilità fin-nies li jaħdmu, iktar jista' jkollok ħaddiema illi ċaqalqu minn post għal ieħor, allura inqas tkun it-tbatija li dawk il-ħaddiema jgħaddu minna meta jkun hemm xi perjodu illi kollhom jiċċaqalqu minn post għal ieħor. U da ma jsirx waħdu, dan isir billi inti tipprovdi t-training lill-ħaddiema tagħna, dan isir billi aħna nipprovdu l-edukazzjoni, l-skills, is-saħħa li ħaddiema tagħna illi huma jkunu kapaċi u telqu mill-iskejjel tagħna b'skills imħarġin b'mod tajjeb, imħarġin b'mod sew illi permezz tiegħu ikunu jistgħu jiċċaqalqu minn post għal ieħor mingħajr problemi. U aħna hekk irridu, għax aħna importana illi l-ħaddiema tagħna ma jgħaddux minn perjodu twil ta' unemployment, aħna importana illi l-ħaddiema tagħna ma jagħmlux perjodu twil mingħajr xogħol.
U allura iktar ma ninvestu fl-edukazzjoni, iktar inkunu qegħdin ninvestu fil-pajjiż u iktar il-pajjiż ikollu riżultati tajbin. Su President, ukoll din is-sena urejna kemm verament aħna soċjalisti għaliex. Għaliex dawk iż-żgħażagħ li jkunu l-hemm kastu l-università u li forsi ikollu għaddejjin minn żmien ħażin. U allura imorru ħażin. F'xi eżami jew fieħor. Aħna għadnilhom ejja ħantukom it-tieni ċans. Ejja ħanajnukom. Jiena naf xi ġifieri għax ġej minn klassi tal-ħaddiema, naf xi ġifieri illi inti kollok il-ġenituri tiegħek bifluss limitati, naf xi ġifieri illi inti ma jkollokx finanzi biex tkun tista' issostni lilek innifsek. U aħna għadnilhom leħi. Jekk inti tmur ħażin, xi darba tmur ħażin. Aħna qegħdin hemm biex ngħinuk. U ħantuhom it-tieni ċans. Biex jekk f'xi sena partikolari jmorru ħażin, jibqgħu jieħdu l-istipendji u jibqgħu ikomplu l-istudji tagħhom. Dan għaliex għax aħna nemmnu bis-serjetà illi anke fl-edukazzjoni għandna nibqgħu nagħtu s-sapport lil-żgħażagħ tagħna, nagħtu s-sapport lil dawk l-istudenti illi jkunu għaddejjin minn dan il-perjodu li għajna jidu għakifini mux għal kulħadd ikun faċli li għaddi minnu minħabba diversi raġunijiet, forsi minħabba problemi ġo familja, minħabba problemi ta' saħħa. Hemm diversi situazzjonijiet u inti tista' tmur għall-eżami tkun taf kollox u dak il-ħin tibblokja. Allura għax għandek tiġi kkundannat. U din hija l-viżjoni tagħna. Sur President, tant nemmnu illi il-familja trid tissapportja, tant nemmnu li aħna qegħdin hemm biex nużaw il-fondi pubbliċi ħalli nissapportjaw lill-familja, tant nemmnu fix-xogħol illi ħloqna sistemi, ħloqna sitwazzjonijiet u konna fl-ewwel fl-Ewropa. Għax dan anke meta aħna llum kulħadd fil-pajjiż żgħażagħ tagħna kulħadd jidħol fuq l-internet u jara x'inhu għaddej l-Ingilterra u jara x'inhu għaddej l-Amerika u jingħidilkom segu. Segwu biex tkunu tafu x'inhu għaddej l-Amerika u x'inhu għaddej l-Ingilterra. Per eżempju kellna aħna s-sitwazzjoni ta' childcare. Aħna Malta għandna unur ngħidu li ħnoqna sistema fejn qegħdin nagħmlu ċ-childcare b'xejn għall-familji tagħna u l-Ingilterra kellhom debate sħiħ bejn iż-żewġ partit il-kbar, mhux li jagħmlu childcare b'xejn għal kulħadd, kemm se jżidulhom ħin. Wieħed jipproponi li jżidulhom ammont ta' sigħat b'xejn u li ħor jipproponi partit ieħor jipproponi li jżidulhom ammont ieħor ta' sigħat b'xejn. U aħna tajna regal ta' 5,000 euro għal kull wild biex inħeġġu u nissapportjaw lil ġenituri ħalli jkomplu jaħdmu u t-tfal tagħhom ikunu qegħdin f'post sejf mingħajr ma jkollhom problemi. Għamilna s-sistema tal-breakfast club u din hija rivoluzzjonarja. Għaliex, għax id-dinja kollha, l-istudji kollu qegħdin juru li inti ma tistax tgħallem tifel ta' 6-5 snin illi dan imur l-iskola bil-ġuħ, kif ħaj jikkonċentra da? Jekk m'għandu xejn fl-istonku tiegħu jkun bil-ġuħ. L-ewwel ħaġa li importa anke jekk tara l-istudji, jekk tara Maslow's hierarchy of need, il-basic need tagħna huwa li jkollok żaqek mimlija. U allura għamilna l-breakfast club biex dawk it-tfal li ma jkunux jistgħu jieħdu breakfast qabel ma jmorru l-iskola, ikollhom dan jistgħu jmorru hemmhekk, jieħdu l-breakfast, mbagħad jikkonċentraw fuq dak li tkun qiegħda tgħidulhom it-teacher. Għamilna klab 316 biex ukoll nagħtu support lill-familji tagħna. Su President, jiena nixtieq illi inkompli insemmi miżura wara miżura. Ħalli niftakru għax veru. Kulħadd għandu d-dritt li jara l-affarijiet kif irid hu. Wallu rejn qed neżerċita d-dritt tiegħi li nara l-affarijiet kif irid jiena wkoll. Dan il-gvern minn sitwazzjoni fejn meta wiegħdna li ħarraħsu u din tajba li nkunu ġusti. Il-Partit Laburista mir-roadmap tiegħu qabel l-elezzjoni li għaddiet. U allura mhijiex minħabba ċirkostanzi illi aħna raħħasna l-kontijiet ta' dawlu l-ilma. Imma kienet wiegħda elettorali, kienet parti minn roadmap, kienet xi ħaġa li wiegħdniha u qed taqniha. Ħaddieħor meta ħriġna, ħaddieħor Dr. Simon Busuttil, ħaddieħor meta ħriġna bis-sistema
illi aħna rridu irraħsu l-kontijiet ta' dawlu l-ilma, għallin nintom dawk il-wedi li għamiltu ħatfallu il-pajis u ħatmorru l-Europa u titolbu għom bailout. Nirringrazzjaw il-ħanin Alla għattini sena konsegutiva dan il-gvern blaqal li wera bil-mod kif mexxa li dan il-pajis tajna 80 miljon l-ura fil-kontijiet l-poplu tagħna. Sissa diġa tajna 160 miljon l-ura fil-kontijiet l-poplu tagħna, l-industrija tagħna. U din is-sabiħ, din kienet kumpanija li għall-Partit Nazzjonalista. Mhux biex ikun politiku, ma din il-verità. Rid ibiegħha 1 euro. Minn mażra bena u ġibna investiment barrani u għamilni għamutu. Fejn issa qiegħda toffri dan il-ġid kollu lill-poplu Malti u Għawċi. Neħħejna u żarmajna il-power station tal-Marsa. Kien inna nisimgħu li din il-power station tal-Marsa għandha bżonn tiġi żarmata, imma dan il-gvern kellu il-kuraġġ illi jkunu illi żarma il-power station tal-Marsa. U issa wkoll għandna sitwazzjoni fejn il-power station tal-Marsa ħad tiġi żarma allura inqas duħan għall-Inner Harbor area, inqas duħan u inqas pollution għal dak li huwa problema ta' azma għan-nies ta' dik l-akwata u allura din ħad tkun inizjattiva oħra li sa' tħalli il-ġid għaliex permezz tagħha aħna sa' nkunu qegħdin noħolqu ambjent iktar b'saħħtu, ambjent iktar nadif għan-nies tal-inħawi. Semmejna su President għalonna illi kien hemm sitwazzjoni ta' burokrazija u dak li referra liħ il-kollega qabli s-sur deputat. Onorevoli, fadalek minuta. Minuta? Mela ħjar imura l-iktar xaħġa importanti. L-iktar ħaġa importanti su President hija dan il-post. Murfen trid, onorevoli. Qabel l-elezzjoni, niftakar rajnieh ma' Malta għawdex kollu, bwiġ blu jew viola ta' Dr. Gonzi, u wiċ aħmar ta' Dr. Joseph Muscat, issa biex tagħmel wiċ blu jew viola lil kap tiegħek titkun xi volet. Dottor Mok tikkonkludi, jiena ħa nikkonkludi su President, dan kien responsabbli tiegħu u l-lawnċjaħ il-kap tal-oppożizzjoni li għandna llum, dikin għalilna il-Labour mhux kapaċi joħloq ix-xogħol, il-Labour ħoloq 17,000 job kemm ilu f'dawn l-aħħar 3 snin. U allura anki f'din fej laqas rispett li l-kap tiegħu biex iġibu b'dak il-kulur ġewwa wiċċu ma għandu u jiena ngħid li anki f'din mar falza stikka għax illum l-istatistika turi waħedha illi l-Labour kien kapaċi joħloq 17,000 job f'dan iż-żmien qasir u allura dawn huma ftit miżuri tal-baġit illi fi ħin li kelli stajt inkompli nitkellem fuqhom. Grazzi, insaqsik jekk xi possession onorevoli. Għandek il-possibilità di un possession, ma non c'è un possession. Le, grazie. Grazie, onorevole.